Id-ditta legali tal-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Anne Fenech kienet involuta fi twaqqif ta' kumpaniji fil-Panama. Żvela dan il-Gazzetta Malta Today li rrapporta dwar dan propju fil-jum li l-Partit Nazzjonalista organizza mass meeting li l-kampanja għalih kienet ibbażata fuq kemm skont huma huwa ħażin li wieħed imiss mal-Panama. Anne Fenech hija shareholder u direttur tal-kumpanija Fenlex u l-istess Fenlex hija direttur ta' żewġ kumpaniji fil-Panama li aġent tagħhom hemm Mossack Fonseca, kumpanija li tant issemmiet minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem. Fl-aħħar sigħat One News kiseb ukoll dokumenti sensittivi li juru b'mod ċar l-involviment tal-kumpanija ta' Fenech f'din il-kumpanija reġistrata għal Panama li l-azzjonisti fiha mhux magħruf min huma. Waħda mill-kumpaniji hija Union Private Limited li diretturi tagħha hemm ukoll ċertu Carl Diacono u John Borch Olivier. Kumpanija oħra hija Timber Trading Limited bid-diretturi f'dan il-każ ikunu ukoll Carl Diacono, Tonio Fenech u l-istess ditta legali ta' Anne Fenech. Il-Malta Today qalet li meta kuntattjat lil Anne Fenech esprimiet sorpriża b'dawk il-kumpaniji u mbagħad ikkonfermat sehem il-kumpanija u ddefendit ruħha. Dan ftit tal-jiem wara li f'konferenza tal-aħbarijiet qalet li kumpanija il-Panama tqajjem suspetti. Qegħdin nitkellmu fuq kumpanija li ġiet iffurmata f'ġurisdizzjoni li hija segreta, mhijiex miftuħa l-iskrutinju. U meta inti tifforma kumpanija f'post fejn ħadd ma jista' jkun jaf id-dettalji tagħha, allura jqumu s-suspetti.